F'kummenti lill-ġurnalisti t-tlieta filgħodu, Joseph Muscat spjega kif xi snin ilu il-Partit Laburista rċieva informazzjoni li barmen f'ċentru Laburista kien qiegħed b'xi mod ikollu x'jaqsam mad-droga. Meta waslitlu din l-informazzjoni l-Partit Laburista ħa azzjoni mal-ewwel u neħħa lil dan il-barmen miċ-ċentru Laburista tiegħu. U Dr. Abela kien iddeċieda bħala deċiżjoni tiegħu illi jaqbad jneħħi din il-persuna. Iltqajt miegħu jidher li jien wara xi sentejn fejn beda jgħid li hu ma kienx qiegħed jmiss droga, ma kien qiegħed jqatta blokka silġ u dik hija l-kelma li ftakart mal-ewwel fuq xi wieħed qiegħed jitkellem u li talab biex jiġi reinstated. U jien min-naħa tiegħi tweġiba tiegħi kienet le. Il-kummenti tal-mexxej Laburista saru wara li iktar kmieni il-Partit Nazzjonalista għamel konferenza tal-aħbarijiet li fija akkuża lil Joseph Muscat li ma kienx qed jgħid il-verità dwar dan il-każ. Il-Viċi Kap Nazzjonalista saħansitra qal li x-xena politika issa inbidlet. Qegħdin hawnhekk f'sitwazzjoni fejn qiegħda tinbidel ix-xenarju politiku f'din il-kampanja elettorali. Ġimagħtejn u nofs biss qabel l-elezzjoni ġenerali. Qegħdin hawnhekk għaliex Joseph Muscat qal li ma kien jaf xejn b'dan immissa jirriżulta illi Joseph Muscat ma kienx qiegħed jgħid il-verità. Il-Viċi Kap Nazzjonalista iżda ma qal xejn dwar il-fatt li fil-jiem li għaddew Net Television staqsa lil Joseph Muscat dwar każ ta' droga fiċ-ċentru Laburista ta' Ħattart. Bil-mexxej Laburista dakinhar iwieġeb li ma kienx jaf b'dan il-każ. Meta One News ġibet l-attenzjoni ta' Simon Busuttil u anke ta' Paolo Borċuluvier li Joseph Muscat kien wieġeb dwar iċ-ċentru Laburista ta' Ħattart u staqsa lil kelliema nazzjonalisti f'liema ċentru Laburista seħħ il-każ li kienu qed jitkellmu dwaru u ma rrifjutaw milli jwieġbu. Busuttil, Paul Borċuluvier tkellem dejjem propju dwar dan il-każin partikolari. Tista' inti tidentifikanna li huwa dan il-każin li qed tagħmlu referenza għalih għaliex fil-mistoqsijiet li saru lil Joseph Muscat jekk smajt sew qed issir referenza għal każin ta' Ħattart u anke fil-medja tal-Partit Nazzjonalista issir referenza għal każin ta' Ħattart. Xtaqt il-Dr. Busuttil jirrispondi jekk jogħġobkom. naħseb il Ma jafx Dr. Busuttil? Naħseb il-aħjar jista' jwieġeb Dr. Busuttil, però l-aħjar għalhekk hawn Nathaniel Attard illi segwa dan il-każ bħala l-Kamra tal-Aħbarijiet jagħtik Dr. Busuttil ma jafx. Iva, ħalli wieġbek Dr. Busuttil, tinkweta xejn. Ir-risposta tiegħi hija nitolbok tistaqsi lil Dr. Tony Abela. Il-mistoqsija għandu jagħmilha għandek tirrivolġiha lil Dr. Tony Abela. Min-naħa tiegħu Joseph Muscat sostna li issa jistenna li l-Partit Nazzjonalista jiddeċiedi jekk hux se jmur ant il-Pulizija bl-informazzjoni li għandu. Issa sta l-Partit Nazzjonalista l-ewwel net biex jgħid li ma verżjoni tal-każ qed jemmen. Jekk hux l-ewwel verżjoni li ġifieri kien hemm ħanużaw dil-kelma li blokka droga jew inkella il-verżjoni li qed tagħti issa din il-persuna li hu qiegħed jaqta' blokka silġ, whatever that might mean. U anka issa jgħidu kemm ilhom li jafu b'din l-informazzjoni u jmorru għand il-pulizija jekk dak b'din l-informazzjoni.